Merħba, l-programmu Ras Imbras. Xandar, deputat, kellim tal-Partit Nazzjonalista fuq diversi temi, kien viċi kap tal-Partit Nazzjonalista, deputat speaker, issa kandidat għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Miħaj Ras Imbras illum David Aġus. Grazie, Mario. Lej l-elezzjonijiet Ewropej ta' 8 ta' Ġunju li ġej. Imma, jina, tajt li se taffariet li inti kont involut fihom. U Survivor taħt kapijiet differenti tal-Partit Nazzjonalista minn żmien Edifin Akadami. Iva, jiena bniedem lejali, jiena tifel tal-partit, kif l-biraħ ukoll għall il-kap waqt attività li kelli fil-ħodu. Jiena nemmen fil-prinċipji tal-partit, rispettivament min imexxi dal-partit għandek il-partit l-iktar ħaġa importanti u n-nies. U jiena bniedem tan-nies, ġifieri jiena ħadd ma kelli fil-politika fil-familja tiegħi, sa missieri 8 jaħwa u ommi 8 oħra ħwa ġifieri ħadd. U jiena ddeċidejt b'mod konxu li l-politika tiegħi nibniha man-nies. Bdejta ħattart fil-Kunsill Lokali, qabel ovvjament fl-SDM, qabel fl-MZPN, però mbagħad elezzjonijiet, Kunsill Lokali ta' ħattart, u mbagħad elezzjonijiet ġenerali u li dejjem kont man-nies. X'fettillek issa l-elezzjonijiet Ewropej? Għall-Parlament Ewropew, ġifieri mhix xi ħaġa anke l-kampanja minnha nnifisha differenti. Differenti u diffiċli. F'elezzjoni ġenerali insemmejt ħattart tibda lokalità u l-ewwel, imbagħad tmur fuq distrett. Issa hawnhekk xi ħaġa nazzjonali. Xi ħaġa nazzjonali li però kif nemmen Diffiċli bħala kampanja. Diffiċli għaliex inti f'elezzjoni ġenerali jkollok 13 il-distrett, ħafna kandidati, il-partit jista' jibgħat il dak li jkun l-emmulaw, però jien għandi ftit esperjenza ħabba li kont viċi kap ukoll tal-partit. Imma issa l-fokus huwa fuq 8 min-nies fuq Malta u Għawdex kollu. Allura għandek iktar għadmibsa. Però naħseb dak li tiżra finalment taħsad. Ġifieri jiena man-nies qatt matlek minn fejn inti għandi bżonn ħaġa minn għandi jew ġej tkellimni ma qatt matlek minn fejn inti. Just ġi persuna se minn Għawdex, se minn Marsa Xlok, jiena dejjem provajt ngħin il-kulħadd u naħseb illum jiġu fuq in-nies li tiftakar darba ġejt għandek kważi tinsihom dawn il-każi tant kemm tkun rajt nies tul il-karriera ta' 20 sena fil-Parlament, 5 elezzjonijiet ġenerali u waħda tal-Kunsillu Lokali, plus qabel MZPN, eżekuttiv, eċetera. U l-importanti tagħmel li ġid lin-nies u dak li tiżra taħsdu. X'Unjoni Ewropea temmen fiha? Jiena nemmen f'Unjoni Ewropea Soċjali. Jiġifieri li inti tikkrea l-ġid, imma mbagħad tkun tqasmu tajjeb. Titqasmu tajjeb mal-ħaddiema speċjalment persuni b'diżabilità, dawk li qegħdin fil-faxxa tisfel li naraw il kulħadd jitla' l fuq. Bdiet Juncker meta kien u kummissarju naħseb li niżlet ftit u rridu nerġgħu ntellgħu għal fuq. Għaliex għandna żewġ faxex ta' extreme left u extreme right li qed isiru popolari kost li inti l-Ewropa tkun f'diffikultajiet kif jistajti li m'għaddix Ewropa soċjali? Irridu nagħmlu aktar soċjali, mhux m'għadix, irridu nagħmlu aktar soċjali milli hi. Jiġifieri li nikkrew iktar ġid, infatti ħafna nies ġejjin lejn l-Ewropa mhux qed jitilqu mill-Ewropa. Irridu noħolqu iktar ġid, imma dak il-ġid irridu nqasmuh tajjeb, collective agreements tajbin, f'postijiet tax-xogħol li nollu l-pagi u jkollna Ewropa aktar b'saħħitha. Kif tista' tagħmlu dan f'kuntest fejn l-ekonomija, mhux l-ekonomija, mod ġenerali hawn ċertu diffikultajiet. Le ġifieri ħirġin minn pandemija, żewġ gwerer, prattikament waħda fuq l-adba tal-Ewropa, mhux faċli. Fil-bidu tal-programm inti semmejt numru ta' affarijiet li jiena għandi kariga fihom. Waħda milli ma semmejtx inti u għal din il-mistoqsija irrid ngħidha hija li li 16-il sena l-Viċi President tal-ħaddiema tal-Partit Popolari Ewropew. Ħdimt ma' numru ta' persuni, inkluż ma' Jean-Claude Juncker, inkluż ma' Mitt Smith, inkluż ma' Elmar Brok u oħrajn. Elmar Brok, per eżempju, number 1 tal-Ġermanja u kien il-Chairman tal-Foreign and European Affairs Committee, ġifieri dawk it-tip ta' nies. Li ħdimna biex nagħmilna wkoll numru ta' studji biex naraw kif din nistgħu nwettquha u jiena m'għandix dubju li jekk l-Unjoni Ewropea trid tiffoka aktar kif tkun soċjali billi naraw kif nużaw il-fondi Ewropej għal talim, għat-taħriġ. Kif anke hawn Malta għandna l-fondi Ewropej nistgħu nużawhom biex inħarġu l-ħaddiem għalfi. Kif? Jekk it-messaġġier illum. U tieħu kors u titgħallem fondi Ewropej u minn messaġġier titla' livell il fuq. Titla' Clark, titla' whatever, skont il-kumpanija li tkun fiha u skont il-gvern kif ikollu s-sistemi tiegħu. Inti l-paga ħadd tiżdiedlek u tmur id-dar, ikollok pagi iktar, u jekk ikollok pagi iktar, l-għoli tal-ħajja u affarijiet oħrajn ikunu inqas impatt fuqek. U hekk idu nagħmlu, idu nużaw il-fondi Ewropej biex inkunu nistgħu nħarġu l-ħaddiema tagħna. Kważi jiena ngħid in inverted commas, kważi kulħadd irid jagħmel taħriġ f'did-dinja li qegħdin fiha irridu nibqgħu tilgħin u rridu nimxu il qudiem. Malta ilha 20 sena membru tal-Unjoni Ewropea. Ħadet mill-Unjoni Ewropea dak li kont qed tistenna. Jiena niftakar nagħmel programm referendum. Qabel l-Ewropa u wara Simon Busuttil, niftakru, konna nġibu
pajjiżi bħall-Irlanda, pajjiżi bħal numru ta' pajjiżi xħadu mill-Unjoni Ewropea u aħna Malta llum fi xedik. U dak iż-żmien qabel ma morna referendum konna minna din il-kampanja. Ħadd ieħor kien qalilna jemmorru Svizzera fil-Mediterran. Kien qalilna aħna nġibu biss 1.5 miljun mill-Unjoni Ewropea. Illum mill-Unjoni Ewropea ġibna biljun taħt Lorenz Gonzi, biljun taħt il-Partit Laburista fil-Gvern. Plus fondi oħrajn li nistgħu nutilizzaw, żgur li għamilna qabża l fuq. Kwalità, nistgħu nitilgħu iktar il fuq, imma murġib m'għandniex il-fondi Ewropej, illum ċertu proġetti kif kienu jsiru. U jiena naħseb li iva, ħadna, però fadlinna. Inti ovvjament dejjem titgħid. Però wasal il-moment li forsi Malta tiddatati wkoll iktar milli tieħu, le? Jekk inkunu qed nagħtu għax sinjal mxejna l-qudiem. Why not? Jekk pajjiżna jkun laħaq, mexa il-fuq. Però jekk nużaw moħħna nkunu intelligenti, tant hemm fondi Ewropej li mhux qed nindirizzaw, mhux dak li ngħataw tal-biljun li ġab Partit Nazzjonalista u Partit Laburista, imma oħrajn li nistgħu nutilizzaw biex inkunu nistgħu nutilizzaw diversi oqsma u tista' tidħol fihom jien dispjaċini li ġralu u jgħaddej milli għaddej Chris Fern, l-ex deputat Prim Ministru li kien responsabbli mill-fondi, bdejt kont nitkellem miegħu biex nutilizzaw dawn tip ta' fondi. U issa jalla nsibu mezz ieħor ma' xi ħadd ieħor li nibdew. U rridu nkomplu naħdmu fuqhom dawn l-affarijiet għaliex hemm ħafna fondi x'nutilizzaw. Temmen faktar integrazzjoni tal-Unjoni Ewropea, ġifieri u ċertu direttivi, liġijiet, regolamenti sejħilhom li trid, il-mod kif jiġu imbuttati japplikaw għall-istati membri kollha bl-istess mod? Definitely not. Le. One size fits all m'għandix tapplika fl-Unjoni Ewropea. Għalfej. Għaliex, jekk jien għandi ġlek fuqi, it-tnejn għandi jkollna ġlek, imma ġlek li jiġini għax jiena size tiegħi. Però jekk wieħed irqiq jew wieħed oħxon, ma tistax ittihom l-istess ġlek tiegħi għax ma jiġromx tajjeb. Però mbagħad titlef dak li l-Unjoni Ewropea twildet għalih. It-tnejn ġlek. Imma issa l-mod kif napplikaħ għall-pajjiż. Imma l-mod kif tapplikaħ għal ċertu pajjiżi ma. Ħanajlek, pereżempju, jekk għandek gżira. Tista' inti gżira tqabbilha ma' Ġermanja, jekk inti l-prodott tagħna biex jasal Malta irid jaqbad il-baħar u jiġi hawn Malta. Tal-Ġermanja irid jaqbad baħar le. Mela, jekk ħanagħmlu l-istess kunċett nagħmluh mela le bil-qalb kollha. Imma għal minnu gżira Malta, Ċipru, tittadattaħ għal Malta. Jew naħseb li l-Ewropej jifhmuha. Ħaġa oħra li taħseb li jifhmuha di dan l-aħħar kien hemm gazzetta lokali li kwotat lil President tal-Kunsill Ewropew Charles Michel li qal isma' toqgħodux tgħidu li għax Malta għandna bżonn naddattaw il-liġijiet għalija f'ċertu oqsma. Ftakru x'ħadet Malta mill-Unjoni Ewropea qabel. Ġifieri mhux kollha l-Ewropej. Irridu nikkonvinċuh. U għalhekk irid ikun membri parlamentari Ewropej kapaċi jikkonvinċu u rridu jkollhom l-arma tal-persważjoni biex anke dawn in-nies. Jista' jkun tal-Partit Popolari Ewropej, jista' jkun Soċjalist, jista' jkun tal-Greens. Irridu nuru lil Malta u għaw fejn importanti li naħdmu s-sitta flimkien, jitla min jitla wara 8 ta' Ġunju. Għalhekk importanti wkoll li ma niżrawx mibeda llum bejn il-membri li ħirġin jew il-kandidati biex wara ma nkunx nistgħu naħdmu tajjeb flimkien. Għalhekk irridu nfehmu lin nies għażlu 6 nies li huma kapaċi jġibu il-Malta l-qudiem flimkien, għax dawn mhux ħajkunu 6 nazzjonalisti, laqas ħajkunu 6 laburisti, irridu flimkien naħdmu u jiena naħseb meta ħdimna flimkien irna xejna. Meta fil-Parlament Malti ħdimna flimkien biġibna s-servizzi finanzjarji, għara suċċessa minna llum. Meta fl-Ewropa ħdimna flimkien ġibna suċċess. Meta ma ħdimniex flimkien dal-pajjiż mallura. Ħadmu flimkien il-membri parlamentari is-sitta li ħirġin issa fil-5 li għaddew? Mhux dejjem mhux. Fejn ma ħadmux flimkien? Naħseb li fejn kien hemm ċertu issues pereżempju dwar l-abort, ma tistax taqbelu. Ġidik ħankun ċar. Fejn kien hemm issues ta' korruzzjoni, ma tistax taqbel. Imma fejn kien hemm pereżempju l-presidenza ta' Roberta Mezzola, kien hemm qbil. Jiena naħseb li hemm affarijiet hemm red line, naqblu fuqhom, imma fejn mbagħad jidħol l-interess tal-pajjiż, ejja naħdmu flimkien. Għandek numru ta' kumitati li jridu nagħmluhom flimkien. Il-Partit Laburista jattakka lill-MPs tal-Partit Nazzjonalista li marru fl-Ewropa u attakkaw il-Malta. Mhux il-Malta attakkaw minnu korrott, attakkaw il-minnu maħmuġ, attakkaw il-min ma jagħmilx ġid lill-isem pajjiżna. Ma tistax inti tagħmel il-ħażin u jien ngħidlek li hu tajjeb, Mario. Jiena jekk hu tajjeb ngħidlek li hu tajjeb, jekk hu ħażin ngħidlek li hu ħażin. Imma jekk issa inti għandek xi ħadd li huwa akkużat fil-rati tagħna, nista' jiena nagħmillu isem tajjeb barra minn pajjiżna, jekk illum għandna l-Gvernatur tal-Bank Ċentrali li huwa akkużat b'xaffarijiet li hu suppost ma jħallix li jsiru. Kif tista' tiddefendih? Meta hu stess anke fil-Bank Ċentrali, jekk xi ħadd jagħmel daqshekk biex, tħan nispiċċa senta, biex itellef ir-reputazzjoni tal-Bank Ċentrali, taf x'jagħmlulu? Fil-collective agreement, taf x'jagħmlulu?
Ikkeċċuh, dismissal. U allura inti gvernatur tal-Bank Ċentrali llum li qed tagħmel isem ħażin lil pajjiżna u tibqa' hemm. Le ma tistax. Però l-akkuża hija two weights, two measures. Ġifieri jkollok sitwazzjonijiet. U ħanerġa' nikkwota lill-Partit Laburista li fl-aħħar mill-aħħar l-argumenti ta' min qiegħed jopponi irid inġiblek. Li fil-Bulgarija, pereżempju, li fil-Greċja kien hemm ċertu sitwazzjonijiet fejn l-MPs Maltin tal-Partit Nazzjonalista ma kinux b'saħħithom biżejjed biex jgħidu isma' hemmhekk hemm ħażin. Jekk setgħu kienu ktar b'saħħithom, mista kienu ktar b'saħħithom. Però ma jfissirx sar ħażin jew x'imkien ma kienx tajjeb, ifisser allura nagħlqu għajnejna x'imkien ieħor. Jien għall-inqas fil-prinċipji tiegħi bħala David Aġus nitkellem għalija għax forsi ċirkustanzi kollha f'dik il-mument partikolari ma nkunx nafhom, imma David Aġus jien fejn hu iswed ħanajdlek iswed, fejn hu abjad ħanajdlek abjad. Jien jekk tiġi qudiemi liġi tal-Unjoni Ewropea li għandha b'xi mod jew ieħor x'taqsam mal-abort, ikollha x'ikollha magħha, jien ħanivota kontra. Għaliex? Dak huwa l-prinċipji tiegħi, dak huma l-valur tiegħi, dak ukoll huwa mniżżel fil-prinċipji bażiċi tal-Partit Nazzjonalista, approvati mill-Eżekutiv tal-Partit, approvati mill-Kunsill Ġenerali tal-Partit, ħanimxu magħhom. Issa dak hux nemmen jien. Issa jekk imbagħad nistax nagħmel isem tajjeb il-Malta meta jkolli xi ħadd li l-gvern jażlu u se tażel il-ħadd ieħor Mario. Allura mbagħad id-deċiżjoni mhux problema tiegħi, problema tal-gvern li jażel l-aqwa nies biex ikunu fl-aqwa pożizzjoni fl-Ewropa. X'kumitati ħatażel fil-Parlament Ewropew jekk tiġi elett biex tipprova taħdem fihom? Jekk niġi elett ovvjament hemm numru ta' kumitati kbar li rid niltaqa' ovvjament u nitkellem ma' sħabi wkoll, ovvjament is-sitta li aħna għandna niltaqgħu ma' xulxin u nitkellmu, però l-iktar huma l-qalbi huma dawk tal-ħaddiema huma dawk soċjali. Jien ovvjament ġej mill-kamp soċjali, jien għamilt numru ta' snin shadow fil-politika soċjali, numru ta' snin ukoll kif għadlek fil-qasam tal-ħaddiema, u dak huwa aspett li jiena għandi ħafna l-qalbi. Qed tagħmel ħafna enfasi fuq din il-biċċa xogħol li jisma' sitta li aħna rridu naħdmu flimkien. Iva. Għaliex jekk aħna din 6 minn 720 membru parlamentari Ewropew, 35 kumitat u numru ta' affarijiet li bdew jiġu 6 minn nies kif ħajleħqu jekk inti taqsamhom fin-nofs u tħalli tlieta jaħdmu. Biss. Ma tistax. Kollha flimkien iridu naħdmu għal pajjiżna u rridu ngħinu xulxin. Issa tgħidli inti dik kapaċi tagħmilha jiena llum inti waħda mill-affarijiet li semmejt fil-bidu hija li jiena Deputy Speaker. Meta jiena l-ħaq Deputy Speaker, il-ħadd għax il-Gvern ipproponini, l-Oppożizzjoni aċċettat u kien hemm vot unanimu tal-Parlament Malti. Wara 20 sena fil-Parlament Malti. X'ifisser? Ifisser li qatt ma kont voċiferu fuq ċertu affarijiet u żgur li kont. Però hemm limitu. U hemm way kif tagħmilha. U jiena kont numru ta' kumitati fil-House Business Committee, fis-Social Affairs Committee u numru ta' oħrajn. Li dejjem provajt mhux nattakka lil persuna, imma l-ħsieb. U allura jiena naħseb li ċertu persuni hemm barra jafu minn David Aġus. Jafu li David jekk għandek xi ħaġa ħażina fil-kontijiet tad-dawlu l-ilma. Jiena tagħmel ħażin fil-kontijiet tad-dawlu l-ilma, Joseph Muscat qal li hemm anomalija. Okej, wara ħġi Joe Mizzi qal li ħanibdluha. Fl-aħħar Joe Mizzi ma baxx hemm, issa għandna tibdil. Jien qabel ma nagħmel xi ħaġa nkun ħsibta u nkun rajt mhux nattakka lil persuna partikolari, imma l-prinċipju u l-ħsieb u nasa. Okej, l-aħħar mistoqsija sadattant għaliex in-nies għandhom jivvutaw lill-Partit Nazzjonalista lill-kandidati tal-Partit Nazzjonalista għaliex? Għaliex naħseb li llum il-Partit Nazzjonalista huwa l-partit li urek li kemm 20 sena ilu żera iż-żerja tal-Unjoni Ewropea u llum inti qed tgħid iva tajba l-Unjoni Ewropea. U wkoll għaliex irid ikunu wkoll deputati tal-Partit Nazzjonalista li jifqu u jżommu sod anki mal-ċertu prinċipi li għandu l-Partit Nazzjonalista huma l-prinċipi tan-nies, il-valuri demokristjani, il-valuri tas-sewwa, il-valuri li inti is-saħħa u l-ħajja tal-bniedem minn qabel sa wara li persuna jiġi f'din id-dinja u naħseb hemm ċertu valuri għax kellna membru parlamentari Ewropew tal-Partit Soċjalista li mar biex idaħħal l-abort f'pajjiżna. Aħna dik ma nemmnux fiha. U allura min irid jivvota għal numru ta' nies li għandhom prinċipju u valuri sodi, naħseb irid jivvota il-kandidati tal-Partit Nazzjonalista. David Aġus, kandidat tal-Partit Nazzjonalista, grazzi ħafna tal-kontmejja il-programm Ras Imbras, mit-tnejn sal-ġimgħa fit-3 ta' war nofsinhar, fis-6 u nofs ta' filgħaxija u ssibuna wkoll fuq YouTube. Nsemilkom.